Ir-riforma tat-trasport pubbliku kienet milquta minn nuqqas ta' pjanar għalih qed ikollhom jagħmlu tajjeb il-konsumaturi. Bħalissa jitħallsu €500 kuljum għal kull xarabank privata li qed tintuża biex tkopri n-nuqqasijiet tal-arriva. Il-kelliem ewlieni laburista tat-trasport Joe Sammut fisser is-sitwazzjoni bħala sintomu tal-ineffiċjenza ta' Austin Gatt li kien inkarigat mir-riforma fit-trasport pubbliku. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-venda taż-Żurrieq, Joe Sammut insista li r-rotot diretti mill-irħula għall-isptar Mater Dei għandhom jerġgħu jiġu introdotti b'mod immedjat. Id-deputat laburista Stefan Bontempo qal li l-gvern wera kemm hu sensittiv mal-ħtiġijiet tal-komunitajiet lokali meta pjana r-rotot u ma kkunsultax mal-kunsilli lokali. Bontempo semma kif neħħew ma' 300 parkeġġ madwar il-pajjiż sabiex jakkomodaw is-servizz il-ġdid. Parkeġġi li fi kliemu tneħħew mingħajr ebda studju. Is-sindku taż-Żurrieq Silvio Izzi Savona tkellem fuq id-dbatijiet li għaddejjin minnhom ir-residenti żrieraq li jgħixu f'Bubaqra u n-Nigret għaliex mindu bdiet topera l-arriva ma baqgħux joperaw rotot lejn dawn l-akwati. Is-sindku ta' Ħalkirkop, Mario Salerno, spjega kif baqgħet ma saret l-ebda venda ġdida f'Ħalkirkop, b'riżultat li r-residenti qed isibuha diffiċli biex jirkbu fuq tal-linja li ħafna xarabanks jgħaddu mimlijin. Is-sindku tal-Qrendi, Charles Falzon, tkellem fuq il-problemi li t-turisti qed jaffaċċjaw biex iżuru t-tempji ta' Ħaġarqin għaliex ir-rotta diretta spiċċat mas-servizz il-ġdid. L-unika mod kif it-turisti jistgħu jaslu fit-tempji huwa billi jaqbdu tal-linja mill-ajrupport jew mill-baħrija. Rotot li żgur ma jagħmlux sens, temm jgħid is-sindku tal-Qrendi.